Mattew 12 minn vers 22 sa 32. Nisimgħu. Imbagħad inġibru wieħed indemonjat li kien qami u mutu u ikkuraħ. Hekk il-mutu qabad jitkellem u jara. U l-folol kollha skantaw qalu jaqgħu dan mhux bin David. Imma malli l-Fariżej semgħu dan qalu dan ma jixxedx il-barra d-demonji liv Belzebul, il-ħakkiem tad-demonji. Ġesu għaraf ħsibjietom għalilhom, kull salta maqsuma kontra tagħha nfisha tisfa' id-deżolata u kull belt jew dar maqsuma kontra tagħha nfisha mhix se tieqa' fis-sod. Jekk Satana jixħed il-barra l Satana u maqsum kontra tiegħu innifsu. Kif mela se tieqaf sħiħa saltnatu? U jekk jien Belzebul nixħed il-barra d-demonji u liedkom min jixtuhom il-barra? Minħabba fekk huma se jkunu l-imħalfin tagħkom. Ma jekk bl-ispirtu tal-Alla jien nixħed il-barra d-demonji mela ġiet fuqkom saltnet Alla. Jew kif jista' wieħed jidħol fid-dar tar-raġel b'saħħtu u jaħtaflu ġidu jekk l-ewwel ma jorbotx lir-raġel b'saħħtu. U mbagħad jissakkeġġalu daru. Min mhuwiex miegħi u kontra tiegħi. U min ma jiġborx miegħi jisparpalja jew ixerred. Minħabba fekk ngħidilkom kull dnubu dawwa tkun maħfura l-bnedmin, imma d-dawwa kontra l-ispirtu mhix se tkun maħfura. U kull min jitkellem kelma kontra bil-bniedem se tinħafirlu. Imma kull min jitkellem kontra l-Ispirtu Santu ma tinħafirlux. La f'ta' żmien u lanqas fl-ġej. Din l-verità tal-Alla. Minu Ġesu ta' Nażaret. U minu Ġesu ta' Nażaret għalik huma żewġ mistoqsijiet totalment differenti minn xulxin. Minu Ġesu ta' Nażaret fir-realtà dik mistoqsija waħda. Min Ġesu ta' Nażaret għalik tista' toħroġ bi kwalunkwe tweġiba li ma tkunx taqbel mal-Bibja u allura qed temmem f'Ġesu fals. Pawlu jussina li hemm Ġesu ieħor li aħna ma xandernilkomx u illum il-ġurnata jekk inti dilettant tal-kulti u reliġjoni differenti tara kemm hawn opinjonijiet diverġenti dwar Ġesu Kristu. Aħna l-interess tagħna huwa li nkunu nsiru nafu u nsegwu il-vera Salvatur Ġesu bin Alla, il-Messija ta' Alla, illi għalina il-bnedmin u għas-salvazzjoni tagħna niżel mismewwiet biex jagħtina il-ħajja. Ġesu ra din il-mistoqsija l-identità vera tiegħu, minuta bil-ħaq. Bħala tant importanti li darba lid-dixxipli tiegħu qalilhom imma intom min taħsbu li jien. Mela Ġesu kien għadu kif sema l-opinjoni tan-nies dwar innifsu kienu opinjonijiet żbaljati. Ma mbagħad lid-dixxipli tiegħu qalhom ma intom min taħsbu li jien. U Pietru il-portavuċi tad-dixxipli l-oħra qallu int il-Messija bin Alla l-ħaj. Dan huwa Ġesu li aħna rridu inħadnu bil-fidi, Ġesu illi ikun il-ħelsien u l-fidwa tagħna. Frattant hawnhekk naraw kif anke fi żmienu minkejja illi Ġesu wera l-kredenzjali tiegħu mirakli stupendi. Irridkom tifhmu illi tul il-Ministeru ta' Ġesu l-ammont l-għad ta' mirakli li jagħmel kien splużjoni ta' mirakli. Ġraw mirakli qabel it-twelid ta' Ġesu, imma xejn ma jikkompara mal-ammont, il-kwantità u l-kwalità ta' mirakli li jagħmel Ġesu, hemmhekk jurina li huwa ta' bilħaq il-mibgħut mill-missier. U frattant in-nies anke hawnhekk wara li kien għadu kif fejja wieħed mutu illi beda jitkellem u jara immedjatament, il-folol kollha skantaw ġifi qegħdin jitbelħu qegħdin huma impressjonati b'din il-qawwa sopranaturali. U qalu jaqgħu dan mhux bin David. Il-mistoqsija illi tixed dubju, mhumiex ċerti. Qegħdin jgħidu li jista' jkun possibbli, jista' jkun ukoll probabbli li huwa l-Messija, imma ma nafux. U allura hawnhekk naraw illi hawn nies li għandhom iva moħħ miftuħ
lest li jinvestigaw, però għadhom ma mumiex f'dik iċ-ċertezza tal-fidi inkwantu Ġesu, minu Ġesu. Qegħdin jinvestigaw il-possibilità li huwa vera bin David, vera huwa il-Messija, però għadhom dubjużi. U kienu dubjużi għaliex ir-rabbin l-għallima tagħhom kienu penġewlhom stampa tal-Messija totalment differenti minn kif inhi fl-Iskrittura. Huma pretendew illi ikun Messija, ikun gwerrier illi jaqleb u jkeċċi l-barra r-Rumani, gwerrier militari li jagħtihom il-libertà, jagħtihom li jkunu jgħixu ħajja komda. U Ġesu, infatti, ma kienx hemm dan. Allura sabuha diffiċli jifhmu kif dan il-fejjieq għaddej ifejja u jagħmel il-ġid, jista' jkun li dan huwa il-Messija mwiet minn Alla. Mentri l-Farizej li suppost kienu jifhmu aktar minnhom, għax kienu aktar intiżi fl-Iskrittura, kienu aktar familjari ma x'talhem l-Iskrittura, ironikament il-Farizej malli semgħu dan qalu dan ma jixħitx il-barra d-demonji. Ħlief Beelzebul. Beelzebul huwa titolu isem ieħor tax-xitan. Qed jixħed id-demonji. Il-barra Beelzebub, il-ħakkiem tad-demonji. Allura hawnhekk naraw illi il-Farizej ukoll waslu għad-deċiżjoni tagħhom. Ukoll għandhom il-fema tagħhom dwar minu Ġesu ta' Nazaret. U qalu u minu impossibbli huwa l-Messija. Hawnhekk naraw allura moħħ magħluq, moħħ preġudikat, mhumiex lesti li jaraw l-evidenza u fejn teħodhom l-evidenza. Allura hawn nies li huma preġudikati, mhumiex lesti li jisimgħu, mhumiex lesti li jinvestigaw, mhumiex lesti li jistarġu l-evidenza. U frattant Ġesu jikkonfronta lilna l-bnedmin u jiddomanda minna verdett. Ġesu jrid minna illi bħalma Pilatu lil-folla meta resqulu l-Ġesu biex xewqa li jaqtaħilu għal-mewt u jispiċċa mislub. Il-folla għaltlu dit id-domanda eħlisinna l-Barabba u Pilatu għalilhom għallu għax se nagħmel b'Ġesu li intom sejħulu l-Kristu. X'se nagħmel bih? U dik mistoqsija illi prattikament irridu inwieġbu personalment aħna quddiem Alla. X'se nagħmel b'Ġesu? X'se nagħmel b'Ġesu? X'se nagħmel Ġesu kif inhu ppreżentat u pritkat mill-apostli tiegħu. Il-Farizej waslu għal din il-konklużjoni infondata, konklużjoni redikola għall-aħħar. Redikola għax Ġesu għadda jagħmel il-ġid, għadda jagħmel it-tajjeb, ifejja l-omja, it-torox, il-muti, saħansitra qajjem il-mejtin juri din il-seta mirakoluża sopranaturali u l-Farizej fil-paniku tagħhom infatti nafu li l-mexxejjer Ġuż kienu jgħiru għalih. Kienu jgħiru għalih. Li seta joħdilhom posthom. U allura waslu għal din il-konklużjoni illi Ġesu il-qaddis tal-Alla qiegħed ikkeċċ id-demonji bil-qawwa tax-xitan. Tista' tkun xi ħaġa aktar xokkanti, aktar redikola minn hekk. Ġesu allura jiddefendi lilu nnifsu. Ma setax iħalli akkuża tant maħmuġa mixħuta kontrih mingħajr ma jweġġibha. Infatti Ġesu għaraf ħsibijietom, il-Farizej kienu jfesfsu bejniethom, ma kellhomx il-gazz illi jgħiduha ċaru tont f'wiċċu. Ma Ġesu għaraf ħsibijietom. Kien jaf x'inhu għaddej fil-kuruturi ta' moħħhom. U mek naraw kif Ġesu huwa omniscienti. Huwa dak li kapaċi jaqra s-sigreti tal-qalb. Evidenza li Ġesu huwa divin, li Ġesu huwa propjament il-ħalliq tagħna li der fostna fl-laħam uman bħal tagħna. Ġesu għaraf ħsibietom qalilhom kull saltna maqsuma kontra tagħha nfisha tisfa' id-deżolata u kull belt jew dar maqsuma kontra tagħha nfisha mhix se tieqa fis-sod. Aħna nistgħu naraw mill-esperjenza di. Jekk għandek familja u dil-familja hija maqsuma dejjem jiġġieldu bejniethom,
ir-raġel u l-mara ħin kollu għaddejjin u jivvilifikaw xulxin u jgħajru xulxin u ma jaqblux flimkien, kif ħad tispiċċa dik il-familja? Ħajseparaw. Dik il-familja se tiġi fit-tmiema. U anke belt jew saltna, jekk għandek saltna, xi wħud miċ-ċittadini iżommu mas-sultan tagħhom u xi wħud iridu jagħmlu gwerra ċivili biex jaħdulu l-tron tiegħu, dik is-salta wkoll se tispiċċa maqsuma, se tispiċċa iddeżolata. U allura Ġesu qed juża dan ir-raġunament. Intom taħsbu għalilhom illi x-xitan huwa fl-interess tiegħu li ġġieled kontra tiegħu nnifsu. Qegħdin tgħidu li jiena qed inkeċċi d-demonji bil-qawwa tax-xitan. Taħsbu intom li x-xitan se joħodha kontra tiegħu nnifsu, hija xi ħaġa illi ma tagħmel sens, hija xi ħaġa assurda. Il-konklużjoni tal-Fariżej meta wieħed huwa għalaq moħħu u ma jaf u ddeċieda qabel ma ra l-evidenza u weżina tajjeb, dana se jispiċċa biex jgħid l-assurditajiet, se jgħid il-ħmerijiet. Ġesu jkompli jgħid illi jekk jien Belzebul nixħet il-barra d-demonji u li jidkom, b'min jixtuhom il-barra? Għaliex fost il-lut, id-dixxipli tal-Fariżej kellhom l-eżorċisti tagħhom, nies li jippretendu li kapaċi jkeċċu d-demonji, nies bħal dawn għadhom sal-lum, narawhom sal-lum. Mhux vera. Ġesu qal, isma', intom ukoll għandkom nies dixxipli tagħkom li jippretendu li jixtu l-barra d-demonji. Mela u li jidkom bis-saħħa ta' min jixtuhom il-barra. Għami qegħdin jippretendu li jilliberaw in-nies mill-ħakma tad-demonju. Tifhem. U jieqed nagħmel xogħol simili għalihom. Ġifieri huma b'miex huma il-barra, allura jkollu tikkonkludi li huma wkoll qed jixtuhom il-barra bis-saħħa tax-xitan. U allura Ġesu qiegħed juża l-armi tagħhom kontra tagħhom infushom. Għalhekk jgħidulhom minħabba f'hekk huma se jkunu l-imħalfin tagħkom. Dawk id-dixxipli tagħkom huma stess se jixlukom illi l-akkuża tagħkom hija infondata. Ġesu jagħti ir-realtà tal-ħaġa meta jgħidulhom imma jekk bl-ispirtu tal-Alla jien nixħet il-barra d-demonji mela ġiet fuqkom saltnet Alla. Ir-realtà hija din qalhom bl-ispirtu tal-Alla, bil-qawwa tal-Ispiritu Santu jiena qiegħed nixħet il-barra d-demonji. U allura tridu tirrealizzaw illi ġiet fuqkom saltnet Alla. U intom m'intomx tarfuha. Il-realtà illi jaqblilna l-koll nikkonsidraw. Il-preżenza ta' Ġesu fostna fuq dil-art tajjeb inawgurat is-saltnet Alla. La darba huwa s-sultan fejn hemm Ġesu u fejn Ġesu huwa rikonoxxut hemm hija s-saltnet Alla. Pawlu jgħidilna li s-saltnet Alla mhijiex kwistjoni ta' ikel u xorb imma hija ġustizzja, sliem u ferħ fl-Ispiritu Santu. Is-saltnet Alla hija li jiena nirrikonoxxi li Alla għandu l-jett, għandu dritt jaħkem fuqi għax ħalaqni hu u salvani hu. U allura jiena bi gratitudni se noqgħod għal sovranità assoluta tiegħu. Ġesu ovvjament kien jaf li huwa il-Messija u kien jaf il-profezziji kotrana dwar il-fatt li hu kellu jkun unzjonat jew midlub bl-Ispiritu Santu. Waħda minnhom hija Eżajja 11 fejn jgħidilna imbagħad toħroġ fera mit-zokk ta' Ġessi. U rimmja minn ir-ruq u timbet u l-Ispiritu tal-Mulej joqgħod fuqu. U qed titkellem dwar il-Messija, kif l-Ispiritu tal-Mulej joqgħod fuqu, l-Ispiritu tal-erf u tad-den, l-Ispiritu tal-fema u tal-qawwa, l-Ispiritu tal-arfa u tal-biża tal-Mulej. Ekku meta Ġesu kien mammet minn Ġwan il-Battista niżel fuq l-Ispiritu Santu biex iqawwih ħalli bil-qawwa tiegħu iwettaq il-missjoni li l-missier fdalu fidejh. U allura infatti Ġesu mill-bidunet mindu ħareġ jippriedka u jgħallem il-messaġġ tiegħu kien dan. Indmu għax qorbot saltnet ismewwiet. U allura Ġesu qed jiddomanda li aħna nibdlu l-fehma tagħna. Nibdlu l-filosofija kollha tagħna u narfu illi fih is-saltnet Alla
ġiet fostna. Ġesu inaugura u introduċija u wieħed li jkompli kabbara is-saltna tiegħu. Illi jkompli kabbara bħal dik il-ħmira illi qiegħda f'dik il-laġna tajjeb għall-ewwel ma tiġi xejn, imma bil-mod il-mod dik il-ħmira tħemmer l-għaġna kollha. Jew bħal dik is-siġra tas-senapa illi iż-żerja tagħha tant ċkejkna tinżera fil-ġnien, imma mbagħad minn żerja ċkejkna tikber u ssir siġra hekk kbira li anke tjur tal-ajru imorru jistkennu fiha. Ġesu hemmhekk qed jgħidilna illi bil-preżenza tiegħu fuq l-art meta għex fostna beda s-saltna talla u dik is-saltna għada tikber sal-lum. Għada tikber sal-lum. Ġesu hawnhekk jieħu l-opportunità illi allura ifhemna x'qiegħed jiġri bil-ministeru tiegħu. Mela għana dan rabbi tajjeb għandu dan nukleju ċkejken ta' disċipli li jarfuh bħala il-Messija talla qegħdin isegwuh u Ġesu irid ifhem anke lilna wkoll illum il-ġurnata illi bil-wasla tiegħu fostna l-bnedmin x'għamel Ġesu. Kif jista' wieħed jidħol fid-dar tar-raġel b'saħħtu u jaħtaflu ġidu jekk l-ewwel ma jorbotx lir-raġel b'saħħtu u mbagħad jissakkeġġalu daru. Ġesu qed iqabbel. Il-fatt li hu ġie fostna f'dinja mudlama, f'dinja spiritwalment appostata minn Alla, imbeda minn Alla taħt id-dominju tax-xitan u Ġesu ġie rabat lix-xitan hawnhekk issa jaħlu ir-raġel b'saħħtu rabtu biex ukun jista' jissakkeġġalu daru. Jiġifieri joħodlu il-ġid ta' daru. Ġesu allura hawnhekk huwa l-liberatur tagħna, il-ħellies l-emanċipatur tagħna mill-ħakma mid-dominju tax-xitan. Is-saltna talla anke fi żmien Ġesu qed tħalli impatt profond kontra id-dominju tad-dlam. Lill-disċipli tiegħu meta bagħathom tnejn jippritkaw, Ġesu qalilhom ara jiena tajtkom awtorità fuq l-ispirti ħżiena li għandkom anke l-jed u l-awtorità li tirfsu fuq l-iskorpjun u s-sriep u xejn ma jagħmlilkom ħsara. Ġesu wera il-fatt illi huwa dak il-ħellies illi hu waħdu kapaċi jeħdisna mill-granfi, mill-ħakma tax-xitan. Fi-Ġwanni 12 Ġesu jgħid li jien meta nintrefal fuq referenza kemm għas-salib, meta kell kun molli fuq is-salib, kif ukoll meta jkun eżaltat fl-ogħla smewwiet wara li jkun temm il-missjoni tiegħu jekk jiena nintrefal fuq niġbed lil kulħadd lejja. Kulħadd, ovvjament, huma dawk in-nies illi l-missier tagħ biex ikunu salvati. Ġesu huwa aqwa mix-xitan, infatti jgħid illi meta kellu jibgħat l-Ispiritu Santu, l-Ispiritu Santu kellu jagħti xhieda rigward il-ġudizzju għax il-ħakkiem ta' id-dinja huwa ġġudikat. Ġesu ġġudikah ix-xitan. Meta kien mislub fuq is-salib, ix-xitan spiċċa iġġudikat. Hekk illi fl-Apokalissi naraw dan il-xenarju tant drammatiku fejdilna f'kapitlu 12 illi il-xitan, il-serpent l-antik imsejjaħ Satana li qarraq bid-dinja kollha dan intefa' l-barra lejn l-art u l-anġli tiegħu intefgħu l-barra miegħu. Imbagħad kien hemm ċelebrazzjoni fis-sema. Issa ġiet is-salvazzjoni u s-seta u s-saltna tal-Alla tagħna. Appuntu, Ġesu bil-miġġa tiegħu fostna, issa ġiet is-salvazzjoni u s-saltna tal-Alla tagħna u l-awtorità tal-Kristu tiegħu għax intefa' l-barra l-akkużatur ta' ħutna li akkużhom naru lejl quddiem Alla tagħna imma huma qelbuh. Aħna, id-disċipli ta' Ġesu nelbu saħansitra l-xitan bid-demm tal-ħaruf u bil-kelma tat-testimonjanza tagħna. Għalhekk jgħid tennew smewwiet u intom li tagħmlu fihom gwaja għall-art u għall-baħar xi-xitan niżel għandkom u għandu għadab jew rabja kbira billi jaf li ftit żmien fadallu. Ftit żmien fadallu.
Issa li qegħdin nistennew it-tieni miġġija, il-miġġija glorjuża tas-Sultan ta' Slaten, imbagħad ir-rebħa tkun finalment tagħna. Ix-xitan jaf diġà li huwa tellif. Jaf li huwa tellif. Ma tant huwa pervers li jkompli jġielet. Dana nista' nagħtikom eżempju bil-logħba ta' ċess. Il-logħba ta' ċess hija l-isbaħ logħba li vvinta l-bniedem. Jekk m'intomx taqblu miegħi. L-ewwel tagħalmu iċ-ċess, imbagħad tindunaw li hija l-isbaħ logħba. Għandek mela żewġ armati, l-abjad u l-iswed, fuq skakkiera ta' 64 kaxxa u l-iskop tal-logħba hija li intrabaħ ir-re. Jekk jiena nelblek ir-re, irbaħt. Sa jiena jista' jkolli jkun fadal ir-re u soldat wieħed. Ma għandek l-armata, għandek min soldati, żewġ torrijiet, żewġ iżwiemel, żewġ iswiet u r-re u r-reġina. Tajb, u għaqdi jġildu kontra xulxin. Jista' jkun fadal li soldat wieħed u s-sultan u nelblek is-sultan tiegħek. Ġifieri mhix kwistjoni ta' kemm għandi, ma' kwistjoni tal-pożizzjoni tiegħi. Issa x-xitan meta Ġesu kien mistub u kien rixxoxtat wara 3 ijiem, intebaħ illi tilef il-battalja. Imma hemm proverbju fiċ-ċess illi jgħidlek logħba mirbuħa qatt trid tkun tintrebaħ. Iż-żewġ plejers jaslu fi stadju fil-logħba, jekk ikunu jifhmu u jafu l-logħba sewwa, illi jindunaw illi l-abjad se jirbaħ. Imma li oħra allura jċedi mill-ewwel, le, jkompli jġielet, jkompli jagħmel l-isforzi tiegħu, però it-tnejn jafu illi finalment 10 mossi oħra il-logħba se tispiċċa checkmate. U dak huwa l-perjodu li qegħdin ngħixu fih bejn l-ewwel u t-tieni miġġa ta' Kristu, ix-xitan jaf li ħajitlef, però jkompli jġielet. Finalment għadu ma rreżenjax, ma jridx jirreżenja, imma il-vittorja hija ċertament ta' Sidna Ġesu Kristu u ta' dawk illi huma miegħu. L-avversarju ma jistax iwaqqaf il-miġja u l-firxa tas-saltna tal-Alla. Alla invada din id-dinja li kienet kontrih, avversiva għalih, u qiegħed iva lill-maħturin tiegħu qiegħed isejħilhom u qiegħed jisraqhom biex ngħidu hekk minn taħt il-ħakma tax-xitan. Pawlu jgħidilna fil-Kolossin 1:13 illi Alla ittrasferina mid-dominju tad-dlam għas-saltna ta' ibnu l-maħbub. Illi fiha għandna l-fidwa il-maħfra wkoll tad-dnubiet. Din hija l-pożizzjoni tagħna illi aħna ħanidu hekk il-misruqin minn Ġesu. Ġesu seraqna, ħadna minn taħt il-dominju tax-xitan. Ekku kellu jkun wieħed li huwa isħaħ minn Satana biex jinvadi il-demanju tiegħu. Ġesu huwa dak li għandu is-seta fuq ix-xitan. Pawlu fir-Rumani jgħidilna illi Alla għad jisħaq lix-xitan taħt riġlejkom dalwaqt. Dalwaqt tista' tfisser tul ta' żmien. Imma kif għattilkom, qegħdin f'pożizzjoni il-żewġ plejers jafu il-logħba hija mirbuħa. Il-logħba tkompli u finalment ġej iċ-checkmate. Ġesu huwa dak li jilliberana mill-ħakma tax-xitan. Ma stajniex nilliberaw lil nfusna assolutament, Ġesu huwa l-ħellies tagħna. Fil-littra lill-Ebrej jiraġunek. Jgħidilna li la darba it-tfal għandhom semm id-demm u l-laħam aħna. U nnifsu, Ġesu nnifsu wkoll b'mod simili ssieħeb fl-istess wejja, ġifieri sar bniedem bħalna. Sabiex permezz tal-mewt jeqret il-dak li għandu l-potenza tal-mewt, ċoħe x-xitan. U jillibera għal dawk li bil-biża tal-mewt kienu ħajjithom kollha suġġetti għal jasar. Aħna il-liberati, aħna il-meħlusa ta' Kristu, ma jfissirx li x-xitan mhux se jfastidjana, mhux se jġarrabna, għadu qiegħed fil-logħba, imma nafu ta' min ir-rebħa. Ir-rebħa hija
ta' dawk fuq l-emenija ta' Kristu. Allura Ġesu bir-raġun jiddomanda minn għandna x'se jkun il-vot tagħna biex ngħidu hekk. Jgħidilna min mhuwiex miegħi u kontra tiegħi u min ma jiġborx miegħi jisparpalja fuq quddiem tax-xenarju fejn għandek il-qawwa soprannaturali ta' Ġesu illi qelbet ix-xitan. Illi Ġesu qiegħed jistabbilixxi saltna fuq l-art minn issa. Is-saltna tiegħu hija murija f'ġemat bħal dawn inferxin mad-dinja kollha illi jirrikonoxxu lilu bħala s-sultan tagħhom, bħala l-qasis il-kbir illi offra sakrifiċċju wieħed għal maħfra ta' dnubietom, illi huwa wkoll il-profeta mibgħut mis-sema illi ġabilna il-verità mingħand Alla. U allura Ġesu qiegħed jiddomanda il-vot minn għandna min mhux miegħi u kontra tiegħi. Jiġifieri, Ġesu qed jgħidilna ma tistax tkun newtral, ma tistax bħan nies illi qalu jista' jkunu Messija. Dik x'lealtà jgħidlen Ġesu. Jew għar bħalma għamlu l-Farizej illi tafaw il-vot kontrih. X'se tkun id-deċiżjoni tiegħek. Ġesu ma jippermettix neutralità. Ikollna nieħdu deċiżjoni. Imqar jekk inti ddawar wiċċek u tipprova tinsa kollox, tipprova tinsa l-istorja dwar Ġesu ta' Nazaret illi għex fostna u miet u qeleb il-mewt u kien maħut ranjanti fis-smewwiet, tipprova tinsa kollox, ma tistax. Jekk tibqa' min mhux miegħi u kontra tiegħi. U min ma jiġborx miegħi jisparpalja, jkun qiegħed attwalment ixerred. Ġesu iridna illi aħna nieħdu deċiżjoni ċara, deċiżjoni deċiżiva, deċiżjoni radikali favur tiegħu. Għax jekk maħniex miegħu, awtomatikament aħna kontrih. Imbagħad Ġesu jkompli billi jitratta dwar id-dnub li ma jħafirx. Id-dawa kontra l-Ispiritu Santu. Huwa passaġġ tqil, kulħadd jammetti li huwa passaġġ tqil, però nippruvaw nifhmu mill-kuntest x'qed jiġri. Għandna l-oppożizzjoni sfrenata tal-Farizej illi m'għadhomx jirraġunaw dawn. L-evidenza qudiemhom illi kienet turi mod huma ħaduha l-oppost. U allura Ġesu jgħid minħabba fek ngħidilkom kull dnub u dawa tkun maħfura l-bnedmin, imma d-dawa kontra l-Ispiritu Santu mhix se tkun maħfura. X'qed jgħid? Hawn nies illi minħabba l-injoranza tagħhom forsi mhumiex malmin sewwa minħabba affarijiet oħra. Il-Ġesu jopponuh u forsi jitkellmu kontrih. Imma l dawk in-nies hemm tama. Infatti, jekk naraw l-eżempju ta' Sawl ta' Tarsu nnifsu, Sawl. Aħna nafuh bħala l-Apostlu Pawlu. Pawlu meta jitkellem dwar il-każ tiegħu, jgħid jiena nirringrazzja l-Kristu Ġesu Sidna li għamilni Satan għax ikkonsidrani fidil u appuntani fis-servizz. Avolja darba kont midaj u persekutur u aggressur insolenti. Il-qagħda tiegħu kien da direttament kontra Ġesu. Ma kienx jaħmlu. Iżda sibt ħniena, jgħid. Għaliex aġixxejt bl-injoranza u fl-inkredulità. Aġixxa fl-injoranza u fin-nuqqas ta' fidi. U l-grazzja ta' Sidna kienet soprabbondanti fuq bil-fidi u l-mħabba li huma fi Kristu Ġesu. Alla ħen u jħen għal nies bħal Sawl ta' Tarsu illi jaġixxu bl-injoranza. Anke Ġesu fuq is-salib talab għan-nies missier ħafrilhom għax ma jafux x'inhu ma jagħmlu. Imma il-każ tal-Farizej kien totalment differenti. Il-każ tal-Farizej kienu illi b'mod stinat, b'mod deliberattiv, apposta kontra kull evidenza, meta l-evidenza qed turik ċaru tont
illi dan huwa l-Messija mibgħut mis-sema, huma waslu għal konklużjoni totalment differenti. U qegħdin jgħidu illi Ġesu qiegħed ikkeċċi d-demon bil-qawwa tax-Xitan meta fil-fatt qed ikkeċċi d-demoni bil-qawwa tal-Ispiritu Santu. Allora tista' tkun pożizzjoni għar minn hekk? Id-dubiet Ġesu jgħid kollha jaħafru. Ġesu qed joffri tama lil kulħadd avolja inti kont midneb gravi u oxxen u estrem. Imma meta tikkonsidra Ġesu u tikkonkludi li der Ġesu ġej mhux minn fuq, imma qam mill-abbissi tal-infern. Qiegħed taqtalek innifsek, qiegħed iċċaħatlek innifsek minn kull tama ta' salvazzjoni. Vera jew le? Dak huwa fl-essenzjal tiegħu, dak huwa il-dawa kontra l-Ispiritu Sant. Ma ġrat apposta fil-ment u b'diżrispett imaqdar il-persuna u l-Ministeru tal-Ispiritu Santu. L-Ispiritu Santu kif tafu huwa Alla, huwa persuna fil-Trinità imqazza u Ġesu hawnhekk qiegħed jafżana dwar din il-possibilità estrema vera. Imma jista' jagħti il-każ li l-bniedem tant bistmerrija kontra l-Ispiritu Santu jasal biex jgħid le. Ma rridx inkun naf. Ma rridx inkun naf. Huwa rroftiment deliberattiv kif qed juru l-Fariżej avolja kienu jafu li Ġesu huwa bil-fors mibgħut mingħand Alla. Biex nifhmu aħjar il-każ fil-Vanġelu ta' Marku, kapitlu 3, vers 22. Għandna l-iskribu li niżlu minn Ġerusalemm kienu qegħdin jgħidu għandu l-Belzebul u bil-ħakkiem tad-demonji jixxet il-barra d-demonji. U Ġesu jerġa' jirrispondihom u jgħidilhom illi kif jista' Satana jixxet il-barra l Satana u jekk saltna id-diviża kontra tagħha nfisha ma tistax iżżomm wieqfa dik is-saltna. Jekk Satana qam kontra tiegħu nnifsu u sar diviż ma jistax jieqaf is-sħiħ. Iżda jkun wasal tmiemu. U da kollu Ġesu mbagħad għalilhom kull min jidaj kontra l-Ispiritu Santu qatt m'għandu maħfra iżda huwa ħati tad-dnub etern. Għax kienu qed jgħidu għandu spiritu impur. Meta inti tikkonkludi il-Ġesu kull ma għamel meta kien fostna għamlu bis-saħħa tax-Xitan. Hemmhekk qed taqtalek innifsek minn kull speranza ta' salvazzjoni. Għalhekk Ġesu jgħid illi bniedem bħal dan ma jħafrilux l-afda żmien u lanqas fi ġej. Bil-Malti ma jħafrilu qatt. Għaliex dak mhuwiex Ġesu li bagħat Alla huwa perverżjoni tal-karattru tiegħu. Irridu quddiem dan it-tagħlim u din tal-konfront ħajdulu hekk illi Ġesu ikkonfronta l-edewa tiegħu. U l-għonet espona il-pożizzjoni redikola tagħhom jiċċara x'inhi l-missjoni tiegħu illi ġie biex iwaqqaf is-saltna Alla u jeħles lil dawk vittimizzati mix-Xitan u jwissina sabiex il-deċiżjoni tagħna tkun waħda ta' aqal u den. Il-kwistjoni kollha tirriżolvi fi mistoqsija waħda. Min hu Ġesu ta' Nażaret? Weġib għalik innifsek. U int favorih jew kontrih. Int favorih jew kontrih. M'hemmx triq tan-nofs. Ma tistax tkun indifferenti, traskurat, jew ma tulix interess, jew kun diżimpenjat lejh. Dik hija kollha xhieda li inti kontrih. Min ma jiġborx miegħi jisparpalja. Ikun qiegħed ixerred. Ġesu jgħid miegħi. Jiġifieri fid-der u fiċ-ċar minn ġurnata l-oħra il-mixja tiegħek, il-kondotta tiegħek, l-interessi tiegħek għandhom ikun jiġdu illi inti tixxiplu
ġenwin ta' Ġesu Kristu. Min mhux miegħi u kontra tiegħi min ma jiġborx miegħi ixerred. Ġesu irid minna kooperazzjoni u komunjoni miegħu. Komunjoni miegħu. Bħalma aħna se ninġabru madwar il-mejda tiegħu biex iva nesprimu l-komunjoni tagħna miegħu. Dik il-komunjoni irridu ngħixuha imbagħad fl-eqqel tal-battalja, fuq il-post tax-xogħol. Inkunu fejn nkunu irridu inservu ta' dawl. Ġesu jgħidilna intom id-dawl tad-dinja. Id-dawl tad-dinja. Belt qiegħda fuq l-għolja ma tistax tinħeba. Ħadd ma jixel musbieħ u qiegħed mod fuq jew barmil u jaħbih id-dawl tiegħu. Ġesu jridna illi fit-ter bl-ħabi nuru illi aħna ta' bil-ħaq tiegħu u jixtaqlu illi aħna nkunu dixxipli leali tiegħu. Il għaliex tagħna l-ewwel bi kliemu stess imma wkoll bil-mirakli li jagħmel juri illi ta' bil-ħaq huwa il-Messija tal-Alla. U għal dan aħna nirringrazzjaw l-Alla ħanin illi iva qajjem fid-dar tal-qaddej tiegħu David arm ta' salvazzjoni. Baqtilna salvazzjoni permezz ta' Ibnu Ġesu. Xmun fit-tempju meta ħaġ tarbija Ġesu fi ħdanu, l-Alla qallu issa mulej ħalli l-qaddej tiegħek mur fis-sliem għax aħna jarraw is-salvazzjoni li inti pat il-glorja tal-poplu tiegħek Iżrael u dawla l-ġentili. Dik hija t-tama tagħna. Imkien iżjed ma nsibuha. Min jista' jeħles minn taħt il-granfi tax-xitan? Ħadd. Min jista' jeħles mill-rabta tad-dnubietu stess? Ħadd. U Ġesu illi liberana. Mela, xieraq u ħaqqu illi jkun segwit lealment minn ġurnata l-oħra minna l-koll. Amen.